Il-lejl it-tajjeb. Nilqawkom għas-seba' ġimgħa ta' The Malta BBQ League. Puntata taħraq iktar minn nar. Ne, veru taħraq. Għaliex, għaliex kif għednielkom issa se jibdew jikkomplikaw l-affarijiet. Hawnhekk għandna sitt kaxxi. Għandna tliet membri tal-ġurija li jagħżlu l-affarijiet li hemm fil-kaxxi huma personalment. Il-kompetituri tagħna ma jafux hemm fil-kaxxi se jagħżlu kaxxa kull wieħed, jiġri kull tim ħajkollu żewġ kaxxi u jridu bil-fors isajru xi ħaġa illi tenħansja jgħidu l-Ingliżi, insomma, tagħmilhom l-istilla tal-platt. Tal-platt, bravo. U fakrukom, grazzi. U fakrukom illi dawn qed jilagħbu għal din il-medalja u għal 5,000 euro. Dabarra xi rigali oħra wkoll bħal din il-medalja għandna hawnhekk illi fl-aħħar tas-sensiela min jirbaħ jieħodha miegħu wkoll. Imma qiegħ naraw liema timijiet għadhom għaddejjin f'din il-kompetizzjoni. U dawn huma t-timijiet tagħna tal-lum. Ejwa, qed tibda tissir iktar taħraq. Hello boys, l-numer ġiel biss għandna, boys ngħidha għandna. Nista' ngħidha. Xiex. Sausage party. Sausage party għandna. Issa nara xejn. Skaret joħroġ is-sausage biex tagħmel sausage party. Mela dawn huma sitta għandna sitta oħra l-ġimgħa d-dieħla u mbagħad dejjem. Dejjem non. Insaffu, insaffu, narblu, narblu. U biex jgħinha narblu. Ridna kien magħna sena l-oħra huwa chef eċċezzjonali tajjeb meta tikol minn taħt u gost ikol. Iwa jiena mort fil-gallerija tal-restorant tiegħu ħadd piċi. U proprjament naħseb li għażilna lilu għal dan l-episodju għax he gets out of the box ifimha. Tajjeb, qed ngħidha bl-Ingliż apposta għaliex għandna sitt kaxxi. U biex jirna xirek tirbaħ l-episodju tal-lum trid vera taħseb. Tal li jemġol kaxxa out of the box. Barra. Sinjuri, dan huwa xef l-għanna malallu. Kontent li jew inti, xef?
Jien kont ħafna li ġejt jagħtaw għat-tennis jena. Vera issa kirbaħt il-lotta. Vera taħad pjaċir taf ix-xejn ġifejt l-istadina tagħkom. Tant kien sabiħ sena l-oħra u hemm minn dis-sena isbaħ. Stenna stadina kull sajf jekk kellha jrid. Dejjem niġi bil-qalb kollha. Bil-qalb kollha. U dejjem nippruvaw navvanzaw naqra iktar. Illum ħajkollok sfidi kbar quddiemek. Għax din is-sena l-kompetizzjoni taħdem tiddifferenti, ġifieri x-xef għandu ċertu peace. Taf kif aħjar inti mill-li. U tajja bax forsi nsiru nafu naqra dwar l-imbit illi ilu jservi għal daw l-aħħar. Seba ġumad ma qabbalna xejn. Pedro ma bjat jien. Semmek wasalna. Tlaqna. Mela, llum ċibnilkom il-Pino Grigio hija varjetà bajda, bħala nbit huwa miċċili, u bħala flavors huma green apples u pear. Imur tajjeb ma chicken, salad. Maħna zgur imur tajjeb, serraħ rasek. Ma salaxħa ta' programma għadilluna kem imur tajjeb ma dawi tlet irġiel. Xtamlu? Illum, Stef, jek mandek, xtamlu kiku jinnib għan naqraw. Uħroġinna differenti, xmana fusti, uħroġ għalora jisajk mali nkollna bżon l-imbed differenti jimmaru ma xurġi. Tasting night. Ok. Mela. Food pairing ħajkon, namal. Food pairing, yes. Fidejk tibda tferrok? Ħanibda ninterrogak ftit sewwa. Ovvjament, naffilli x'kienu l-proġetti ta' dis-sena. Naffilli qatt naħir ġim mill-daqqa tal-COVID biex niftehmu, imma jekk x'għandek f'moħħu x'inhu ġej. Ovvjament li nibqgħu nimprovjaw fuq li qed nagħmlu, tajjeb, bħala restorant dejjem tibqa' innovattiv tara x'ħadd ivvinta ġdid. Tara kif ħadd tista' tirranġa l-affarijiet li qed tagħmel, tkompli s-saħħa ħit-tim, fimni, għax it-tim li jagħmel restorant tajjeb. Fejn jgħidu li x-xef huwa just, ma just il-leader ta' tim tajjeb. Ma nemmiex tajjeb, ta. Jiena nemmen jien ovvjament nkun dejjem hemmhekk 90%, 95%. Barra meta ġibbidu jien. Tajjeb, imma ovvjament waħdek qatt ma tista' tagħmel xejn. Tajjeb li tkollok tim tajjeb. Ovvjament li tkollok tim saħħtu li jifhmek, fimni u li jiena li rid nifhmhom ukoll, hija importanti ħafna. Dik nemmen li biex tibqa' tikber u hekk fimt, nemmen li dik. Xef, fil-lum il-kompetizzjoni titbidel xi ftit għax għandhom sitt kaxxi ħajażlu kaxxa kull wieħed. Żewġ ingredienti li ma nafu x'inhom. Mbagħad jagħmlu rajt il-pentri inti għax inti mal-ewwel mort għalhemmhekk. Pentri sabiħa. X'taħseb hekk? Naħseb għandhom biex jaħdmu ħafna. Fimt, looking forward biex naraw xħaj uħarġu, jamlu platti. Cheers. Nibdew bis-saxħa jaw. Bis-saxħa, cheers. Nibdew bis-saxħa, grazie. Salut, salut, thank you. Tafx it-tinsaqsi għax interessanti? Very nice. Pera sti xoħlok għal dejjem timpruvja għom naffarijiet, u tmurru għal xaġa innovattivi, u bħal maħna għamlu xoħ zdejn nipruvja għom għu xaġa differenti. Pero, waħda mit-challenges il-gbar dak jista jgħidlek hija li għalkemm aħna nipruvja għom għu b'affarijiet ġodda. In-nies ikunu jridu l-antiku wkoll. Issa immaġina ġejt għandek, hemm platt partikolari illi tafel waħda bikbira meta tmur x'imkien huma six platt. Kif jirnexxilkom issibu dak? Jiena nemmen. Il-klassiku qatt ma tista' tneħħih il-klassiku. Dejjem tipprova tirranġa lilu l-klassiku. Ma tibżax imma li jekk tipprova tirranġa lu xi ħaġa. Ħanejlek, inti bekk toħroġ tiekol. Toħroġ tiekol, ton fuq il-flus. Biex tuħu ħaġa differenti. Għax li kuħu tamel affarijiet simili ta' dar. Tamel għom id-dar. Fim, nix għet niprofa nej, dak għallura. Għet tħobbu, pero għet tħobbu s-fil-ħemmi. Għet tħobbu s-fil-ħemmi. Sorry, xef. Għem ma xin għamu l-inna għal-ohra, xin porta. Mela fidejk, xef. ċin għal-darbuħra. ċin, thank you. U wasal il-ħin dan illi nibdew nażlu l-kaxxi. Ħanistaqsi wieħed wieħed il-kompetituri kollha biex jażlu kaxxa jiftħuha u naraw x'fiha. Mela, William, tibda int? In-number 5, in-numru 5.
Zom din numru 2, jadim kontrija. Din hija tiegħek, iftaħa naraw x'fija. Għandek karta, iftaħa. Għax propjament pruvajt inpoġġi fil-kaxxa ma marnex ilix. Issa dak importanti biex issajjar bih mhux biex tixorbu, right? Mela, x'taħseb chef issa? Xi sos tajjeb ma naġġi jiżgu. Sos, kieku sos, imlaw qed itilkom tajjeb. Ħammur għat-tim ta' Mark u Irvine, tieni numru. In-numru 4 li jiġi da. Ħafifa tiegħek ukoll. Naraw daqsxejn. Tiegħek l-iktar waħda interessanti ġi, taf x'inhidi? Aw ħafna minna fir-roundabouts. Jisima Tul Bakja u l-persuna li s-sugġeritilna għaltinna li hija viċina ħafna tat-tewm. Is-sanduwa. Għattu żajtu Tul Bakja roh. Le, najlek il-verità ta'. Ġieli użajt affarijiet tar-roundabout simma? Sissa le. Nikolo Mila l-ħamrija. X'inhuwa ġejli? Importanti li naħsluha tajba mela hekk mir-roundabout. Le, di mhix maqtuha mir-roundabout imma tibni għamant x'imkien li jħossib il-pjanti. Mela, sissa għadha ma ħarridx daqsxejn protein imkien sewwa, imma Rodrik, x'taħseb? Abba għanna n-numru 1, n-numru 2, n-numru 3, n-numru 6. N-numru 2. Tijak t-ila ġbin. Tijak t-ila. Għanna rawx fija n-numru 2. Saqajta t-tis. Saqajta papra dik. Saqajta papra. Ma tafimx fi saqajna, għent. Le, man diċo bistra. Kif tħossok? Kvi sejrin sissa? Efimni sissa. Ġiri sajjar tal-papra? Ma mux il-legs, s-sena raħu. Mux il-legs. Mela, sani x-xef jħobba ħafna. Il-papra. Is-saqaj. Saqaj, no. Saqaj tal-papra. Għanna il-restorant xef? Ih, għandi fil-menu bħal issa. Għanna fil-menu kull. Mela, għara tlaqna baqa l-wieħed, it-tlieta u s-sitta. Kalet. Il-number 3, il-number 3 oħra t-ila. U t-ila, meta kun t-ila, mċans ta'. X'għandek? Mux plasma. Kangaru. Kangaru fuq. Kangaru. Ġiri sajjar kangaru fuq. Ne, kangaru qatt ma sajjar. Ta' jek neħdu kosa, għana ma ta' jidunna le. Ta' jek biex jagħmlu affarijiet isbaħ. Chef, kangaru. Ġiri sajjar ta'. U? Jogħġobni ta' jek. Jogħġob ukoll ix-xef. X'inhu t-toqgħod tal-kangaru fuq il-barbi? Il-qbis. Mela, Irvine. In-numru wieħed. In-number 1, ħafif ukoll jidher tiegħek ħa naraw daqsxejn x'fih. Iftaħ bil-kwiet. Ankinti ma fija xej, imma sibna karta illi hija vodka, vodka. Il-vodka u għandkom il-tubakja, ma nafx kif ħajjin għaxxilkom taqduhom flimkien imma xi mod. Ħaxixa li titla' fir-roundabouts u vodka li tista' titfak fir-roundabouts. Nika ħjar biex toħdok direzzjoni dajba. Le, ma tixrobju tassu, dik żgur. Jibqa' l-aħħar kaxxa in għażel numru jew is-sitta jew is-sitta jew is-sitta. Ej, mela, le, si kif li bħalek kont nażel in kont mura 6. Mela, naraw daqsxejn x'fija il-kaxxa tiegħek ħafifa wkoll. Flus ma fihiex. Flus ma fihiex, imma fija. Le. Le mhijiex rosemary, hija curry flower dik. Tajjeb. Naħseb li hawnhekk, ma nien naħseb bħala tim ma mortux ħażin, eh? X'taħseb? Sanaraw, sanaraw. Chef, curry flower x'taħseb? Ġejja tomma tajba żgur ġifieri. Kif jgħidu żgħażagħ chef, topp il-full. Topp il-full. Topp il-full. U ġbitu chef. Żgħażagħ. U jiena sinjuri, peress id-dinji ladu hemm nista' nibda l-kompetizzjoni nħammu l-hemm wara. Ġej. 3, 2, 1, tlaqna! Ej, kif ġejta, jek kontent. Fast,
pesach. Eżatt, battek wil. Qed titfa' l-ingredjent prinċipali. U ekser raħ moħħli mhux qed titfa' ġo żaqek. Tfajt nara. Tfajt nara. Ejwa. Mela, il-whisky nibdew bih. Kif qed iddaħluh? Whisky qed nagħmel sos. Kif issuġġerixxa Robert qabel? Iva. Il-kanguru għaddej qed nagħmlu Australian Surf and Turf. Australian Surf and Turf. Kanguru. Minn wieħed minn fejn int eżatt? Jiena mill-Libja proprja. Mill-Libja u int? Mill-Malta, mill-Kanada. Alright, għandek xi biċċa wkoll. Alright, u nagħmlu l-kangaru Awstraljan. Surf and Turf. Kangaru? U hemm il-prawns miegħu. Tajjeb, jien x'tamt sew. U x'kellkom iktar barra l-kangaru u l-whisky. U l-issos x'fih? Onions, carrots, bacon, thyme. U l-whisky. Għadu l-ura. Johnny. Għadu jizu soppa lissa, ma naħseb jieġi. Kaled, inti x'inti tagħmel eżatt? Jieġi, jiena tipprova nagħmel ħaxix biex nigriljawhom ukoll. Sewa? Bżarijiet tal-kulur. Minn l-om naqaxej pissa nigriljawhom biex namlu għal taħt il-kangaru ukoll, għal ġel plat. U ħanamlu naqa mushrooms u namlu l-om naqa sos ukoll. Ħattu qata xi rajtu l-ingredjenti jew? Fimni l-kangaru naqra qatt ma sajertu, dejjem xtaqt imma qatt ma sajertu. Darba ħilli nsajru bil-fors. U inti bħal pork u hekk tieklu le? Le, nieklu le, imma nsajru. Ma tagħhom kangaru tista' jistajtik? Ija, kollox tista' tiekol. Mela ħanser aħras tajjeb. Is-Sur Mark. Għaddejjin. X'għandna? Żewġ ingredjenti diffiċli. Is-trina dew waqtuni qabli ġejt nidher induqu. Dak insejt x'għallinna li Sander. Ejja ngħidu, jiena meta doqtu għandu it-tomma bejn ħaxixa ta' triq u tewma. L-ewwel ma jolto kalli ħaxixa il-qarsu. Il-qarsu, vera l-qarsu. Mbagħad wara jiġi jisu tewma qawwi ħafna li jibqa' persistenti. X'inkwitak minnu? Le, fil-fatt għamilna vinigaret bih. Tajni ħna qara frotta ħalli intaqulu naqra l-aftertaste tiegħu. Kuk għallek tajt li overall xed tagħmel. Mela, li se nagħmlu marinajna l-gambli fil-vodka. Sewa. Għandawruh fil-gwanċale. Okej. Dak għandamluh fuq skewer u nigriljawh. Lestejna vodka majonez. Vodka majonez. Bdej nihmel bidu, ma maħadnix bl-isfar tal-bajtu kollox, ħalli nkun nistgħu nibbilinċew it-tomit pers li l-vodka huwa daqsxejn qawwi. Right. U l-vinigaret mbagħad se nagħlqu l-plat bl-oyster. L-oyster se nigriljawh u ntuħ daqsxejn vinigaret. Irvajn, jiena rajtek biżi ħafna tipprova tnaddaf kollox top. Importanti ju, ħalli ma jsibx. Ħalli ma jkunx min jgħid xi ħaġa. Eżatt. Illum għandna erba' fitti għandna xef tal-lum fitsew qed ngħidlek jiena. U t-leġġaġi s-sillim ma jafux min? Għet najlek jen fit-tu kwa. Sanaraw. Sanaraw. Għaw għuri. Mela, Rodrik, jen. Għan ibda bik, għax inti jisek inkarigat mill-papra, ija, tuġek. L-papra nkarregata minnek. L-papra nkarregata minnek. Kif qed tħossok? Il-papra jew għandha mill-laħmiet, idu huna laħam, għaw naħar, mhux ħażin. Naħar, naħar, eżatt, biex issir. Allura aħna qed nippruvaw bħalissa tfajni għana qafu l-fred grill biex tieħu naqxej it-toma tidħol ġo fiha iktar. Sattant mbagħad naqilbuha fuq il-grilja normali biex tieħu l-linji dak l-affarijiet. Qed nagħmlu daqsxejn ħaxix bħala kondiment u qed naqil aħna peress li kellna t-tajs jħaqsamnija biċċa l-koxxa u biċċa it-taj, għaw biċċa l-leg u biċċa t-taj. Issa, jiena kurjuż minn għalora forsi tgħid li inti, x'għamiltu bil-curry flower? Mela, bil-curry flower qegħdin nagħmlu dal-curry sauce, curry slash plum sauce slash tomato sauce għadna spiċċa. Le, mhux spicy xejn. Mart tinsib lek kuċċarin oħra x'di di jużajtejn jew naħsi lilek fil-każ. Għax qed tinsistu li tindu, jien m'għandilebda obbligu li ndu, emmissa qisni laqija taw. Roddu l salib da' sekmiet. No, għanti fra ħajib. Ħajib. Dibil fiw, rak it-toma. Vera, sakemm ma ħajib ħosni xħażin. Vera dajib. Isma,
ħallikom taħmu, tidru illi tafu xintom tamlu, tajjeb, auguri bħassoltu, forza. Dan, inti kellek il-ment jaw pala secret ingredient illu? Secret xej, għana kif namlu. Ċinċin. Amma tim qed isajjar kangaru u prons u ħaxix. Amma tim qed isajjar. Ħannina kemm. Papra? Le, dak it-tielet tim. Dak guanċale u prons u vodka u issu ħaxixa stramba. Dik il-ħajja. Majonez. Majonez u hekk. It-tim ieħor fost ħafna affarijiet nistilla li għandu fil-platt huma il-papra u il-cauliflower. Il-cauliflower. Għal minn ħammor, għattini tim, mux? Għattini tim, oysters, guanċale u shrimps. Eżatt. U għalix biex ħammor għal-rose? Ħammor għal-rose, u light, u daqxej sweet u koll. U dak imur ġviri eżempju ma l-oysters? Ija. U light u daqxej sweet u koll, xie. Tara, issa ġviri darba li misa tibdoq tam l-omna, jek? U light u daqxej sweet? Lele, t-istennaw xoffert differenti minn għandek, bis. Mela, sa' kajem it-ferralna, xef. Rajt xandom, rajt xħarġulom, u rajt il-pantry. X-taħseb? Il-pantry b-saxħeta. Notajt li ħadd ma' għażel whole fish. Kieku inti kont mura lija? Għalejlek, jiena meta nkun ġo competition nemmen li jiżjed maturi skills li ta' fenti. Nemmen li ġiblek iżjed points. Nemmen jiena, fimtni? Jisu titkessaħ. X'titkessaħ turi li taf tagħmel, fimtni ċertu affarijiet. Eżempju, jinkun noqgħod ndawwar il-bottijiet tal-biżelli. Eżempju, toqgħod tiġġegi li x'taf. X'taf. Dik hija skill ukoll. Mela, u ma nafx x'għadu żejt fuq il-barbecue, imma insomma. Parti mix-show. Però isna l-ewwel grajnihom daqsxejn mifxulin, issa jsu kulħadd qabad it-triq u jaf x'għamel. Le, kulħadd jaf x'għamel jagħmel, jishom kulħadd determinat li għandu jaf x'għamel. Ejja ma ninsewx illi daw it-timijiet issa few. Min diversi livelli oħra, biex qed indaw is-sitta minn nies li qed jisajru fuq il-kċejjen tagħna hawnhekk illum. Robert kritikana ftit x qalilna isma' kif ma kellhomx eżempju kollha l-istess żewġ ingredienti. Jista' jkun quddiemek morru għal dik, imma. Dejjem inbidlu roħ, dejjem inbidlu. Fl-istess ħin. Għax jiena nemmen b'ingredjent wieħed, tqabbad 20 minn nies u tqabbad 5 u kulħadd jagħmel xaġa differenti. Ekku. Ħammorru hemm ukoll rob. Nisperaw. Iva jew le. Ma x'namlu għax l-ferratinna pasta żgħar. Salut. Cheers. Cheers ma' kulħadd. Inħarsu lejn hemm xulxin. Mela. Ma nafix din. Chef, mela, hawnhekk għedna lil-Khaled qed isajjar il-mushrooms b'dedikazzjoni kbira u lil-William qed jilab bil-ħaxix. Issallu mill-ġinat jittuqta t-tent kif titkellem. Jippikja l-herbs, jgħat. X'jagħmel? Qed jippikja l-herbs. Hekk jisimak il-professur Michael Spanjol tajt jippikja fuq television idur rasu l-isfer. X'qed tagħmel, Will? Tippikja naqa l-herbs bħalissa? X'jiġifieri tippikja l-herbs? Hawnhekk jiet iskuk, tzok. X'inhu l-ħsieb? Fehm is-chef? Għal-mal prawns hawn. Għal-mal king prawns. Imma. Kieku kellek tgħidli the whole picture, hemmhekk għandna li rju se tisiru wkoll. Iva ma' surf and turf. Alright. Għajdlu l-platt il-xef. Mela ħan għamlu ħaxix, vegetables taħt, kangaroo u naqa king prawns. Użajna l-whisky, the Johnny Walker, bħala main ingredient u. Kal, inti il-mushrooms tajtum dedikazzjoni qawwija, eh? Ija. U kellek jisu kollox bil-ħin. Xef, ma tiġġeddu xaħġa? Il-mushroom bżet jittantawk. Jidru għet jisiru. Għandek waħda zejda għalek. Ejja, għu tfalna waħda ejja. Il-kbira ħatlu għet ħudlu z-zajra. Il-ħanejna dinja. Emmek, ħanaraw, ħanaraw. Intu għata? Intu għata? Għarrajt, ħanaraw daċċej. Tawa tajbom, sajrin tajbin. Sessa jidera d-dejta jibda.
Kif jgħidu z-zazax top jidru? Top il-full, top il-full, mamma ta' fuwiex. Mela, x'taħseb overall? Tistat jgħam xie pariet? Taħseb edin organizzati, jidru jgħafu xinu ma jgħamlu. U l-kangaru, l-kangaru xandu diffiġli u faċli forsi, ha? Għara, jenta meta s-sajar protein, protein kważi kollu l-istess, fidni. L-importanti, toqgħod attent mid-digri l-sajru nemmen jiena, mit-temperatura l-sajru. U peress li l-kangaru huwa għandu malattiv ħafna. Jagħmel differenza l-mas. Jkun daqs iżjed taf. Jkun daqs iżjed forsi hija biss allura toqgħod naqas iżjed attent biex is-sajru. Mela moħħkom hemm. U skont il-katt xini, fidni. X'katt alla hekk, m'għandek idea. Sissa le. Sissa le, issa naraw, jien ħadd biċċa maġrum. Irvajn, ġibt miegħi x-xef tajjeb. Da, aspirant li jisir kok, muxek? Eko, l-ATS palissa. L-ATS palissa, nejli għana d-dajna minne, ma nafxie għam l-ekx tajjeb jow u l-ħazin, sawa, ma? Ej, esperienza sabi ħafna l-ATS. Kif sejjeb? Mux ħazin ta' samit l-ezamijiet u. Et t-istenna rizultati. T-istenna rizultati. Mela, jgħana l-rizultati tal-lum, ma xet l-estunna? Mela, għamilna shrimps, Joel Skewers, u għamilna l-peppers maħħom. U mbagħad għandna vinegret, użajna di miegħu. Ora, jkun kif min kienet l-esperjenza. Ftit idduqha xef. Duqta ta' dawa xef tagħek. Ta' xejn peperi, peperi, tip ta' garlic. Tixbaħ daqsxejn iċ-ċajfż ukoll imma daqsxejn iżjed qawwija. Hija taħseb fiha użu. Mela. Mela sinjuri minn hawn appellat miswonx minn roundabouts qabel ngħidulkom aħna, right? Mark. Int, xed tagħmel? Issa naddaf kull imkien u. Naddaf il-grill billumi peress issa nsajjar il-ħut ma nafx kien nsajjar qabel, ħalli ma jħux it-tom id-differenti. Peress li l-pronz imma rinajnihom daqsxejn fil-vodka wkoll peress li huwa l-istilla. Nistgħu ndu oħda l-vodka, nistgħu il-vinigret. Il-vinigret użajna il-ħaxix ma nafx ismu. Il-vodka minna vodka ma jew minn. Tiet iddoqo jew? Mela leve, għandkom xi kuċċarina x'imkien. Jiena bil-le. Ikollu fuq, eh? Vinigret bilanċja tajjeb, very nice hekk. Dik daqsxejn toma sweet. Tajni ħin qara raspberry biex jibbilanċja. Nice. Tajni ħin qara raspberry biex jibbilanċja. Ma nafx isim għall-ħaxixa. Tubakja. Biex jibbilanċja ma' tubakja, xi tubakja kif qal sewwa x-xef għandha daqsxejn finish daqsxejn qawwi b'saħħtu. Sewwa. Imma wara l-lum ta' setter ġatu za' fħajtek t-tubakja? Jekk insib fis-suq lokali, ju għaxi għaxa interessanti. Ora, tħagħallu kom taħdmu tajjeb, auguri, s-san naraw rizultat wara ta' t-tubakja. O, xkellu għom iktar. Vodka, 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 majonez. Bħala xef, kem tuża butir fil-ġimma? Nistanaj l-ek ħagħal. Ġiġ kelmit, fett is. Taste. Flavor. Mela, għawnek għanna tlet bieċir butir. Mela, aħna dak il-butir għanamlu il-grillja biex jidub. Għamilna daqxej weraq tal-kari biex jħu t-toma. Biex nużaw l-ingredient? Ovvjament, għabel ma nħarġu ħlaw nittestjaw ħahna. Mela, jena għan faħu l-ekaw, għandilu nur x-taħseb. Mela, ħija. Chef, inti titxti xie iddu xaġa x-tistaw id-dewu l-chef, jien? Mela, għan kari sos? X-taħseb xie kari sos? Tomato and curry, ġifiri, sawa? Tomato and curry, ja. Tomato and curry. Il-verità, chef, jekk għandhom xi ranġa wejnu? Naktar ħlewwa forsi. Naħseb irridha xi iżjed curry, jekk huwa curry, tomato sos. Għalija personali, għalija. X'taħseb? Iva, it-tomato kien naqra jinti hemmhekk. Tista' tikkoreġih? U bella ma nistax kwa l-istess. Jiena nilkom rajtkom tmorru sliding tekilu tarġaw tmorru fuq il-fil-qucċata kważi. Jiena nawguralkom, daw l-underdog, zeċer. L-hops? L-hops? Tixtieq iddu? Le, xem l-na sabiħ. Xem tagħmel bil-hops? Le, l-hops, speċi daqqa xaħna l-idea għandna. Papra? Għafna, fejn l-Frenċjaw għana pur, speċi ġna sabiħa. Mbagħad ħa konservu ta' ma' das-sos, u jkun naqa' hops on the side ukoll. Bata għanna il-boneless thigh u naqqa xiex. Għanna bħala crotons ħat użom. Ekk jiso, dakur pjan sissa. Kap ovvjament kapaċi nimxu ma. Malħin. Skont l-inspirazzjoni kollha. Malħin u milli hemm. Eżatt. Dejjem dak il-ħin. Rose.
Kontestanti, fadlilkom 30 minuta, nofs il-ħin għadda. Mal-papra u mal-kangaru, kieku xen qablu? Mal-papra u mal-kangaru, ġimni l-kom il-Cabernet Sauvignon u a medium body għal-mal... Għal-eksan, l-ċful. Sejna naħliflek li l-ħaris kemle il-kangaru u kemle id-dak u kienu part body, għax ma kienx sħiħ, eh? Medium body l-imbit, san. Għarret, sorry. Skont il-body tagħmel l-imbit. Kompli. U jmur tajjeb mal-protein. Li għazilna. Ma jimx taħbel. Li għawni għadu għana, min li għam, xef. Tajjeb zgur. Mela ksak jem t-ferralna. Jħana, għan fakker jek ftit, l-ewel kċina, għajra kċina, illi kella san, fakkar li ftit. Illi, l-oyster. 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 Il-kangaru. Il-kangaru u l-whisky. U l-whisky. U l-whisky u l-prons. Xtaħseb? Kif sejl? Xetni kena. Jena, naħseb għet jamlu bieċa xoħal tajba. Naħseb għet jamlu bieċa xoħal tajba. Għet jħuħna għavim Naħseb, leħ. Leħ. Għet sajnu tajjeb, imma mux. Wij. Naħseb li zjeta f-Venturuza ċina li għandhom id-dakleg. Għet jizaw id-dakleg dik li zjeta f-Venturuza. Naħseb l-ħrajn daċi zjet sejf. Nkun onest mjek jisajna bl-ignoranza tijaj, tajjeb. Ċili, tomata ta' dam, ja? Il-kari. Il-kari. Ma naħseb jistaw jirranġaw daqxie, xe inti jena nemmen li sos t-tiffin xaħ daqxie fl-axħar, xe kultant iżjed ma jirridju ċiruħu, iżjed t-intent jintensiv. Ma jandu l-kċina, ma l-kċina li jandu l-kangaru, kif sejri? Organizzati għafi xinu ma jgħamlu, determinati, on the right track. It-tini kċina, it-tini kċina, it-tini kċina, rajtom daqxie sejf, iżjed, għaxan oyster. Oyster daqxej vinaigrette tajba, forsi daqxej... U tal-majonez, bħi tinkwita fuq il-majonez. Xrajt, għax najdeħ verità. Kif saqsajni, għallinna li jete sajru. Il-majonez, postu li t-zaħ għallinna. Għallinna, zaħt, ġifiri sajru. Bdiħ from scratch, xrajtu bdiħ from scratch. L-lum il-bajta Malta huwa kollu pastorizzat, ma s-sax tu użaffariet muxi pastorizzati, tajjeb, ġogħol kċina. Ġifiri... Mandek xalfej s-sajru biex tamal ma' għanis. Moġbidekx. Jessna raw il-toma, ma' kwetta għadek. Il-toma tajba, il-whisky li tafa il-toma demmek. L-oysters nemmen. Dubakja, fej tafax. Fil-vinaigret. Fil-vinaigret. Imur fuq l-oysters. Tajba, ija, ma' l-vinaigret, imur fuq l-oysters. U l-oysters li sajru, mi għamil sens. Ija. Għaxo għamil li biex tigriljom. Għatkun diffiċ laħafna biex s-servijom u kif għas s-servijom. Jek taqlijom, jieġu ħafna ħjar. Jieġu ħafna ħjar. U biex t-sajjarom, l-għor ma t-tamel laħjar, t-blanċjom. T-tfaxħom ġo boiling water, jew boiling liquor, fistok, vestok, u ġittijom, t-nħasjom daċi jizjet, tajjeb. S-tamel laħjar, t-wara. Jek trit, għalix le. Issemma usan, issemma una, eh? Issa, għajdi, għadix tal-papra. Għat joġbuk. Għat joġbuk. Għax naħseb, nizjet jiso maffariet li għanda diffiċ li meta t-sajjar ta' papra taglek fuq barbecue. Għat sebet taf, għax t-daq xejħin. Fimtni? Ġifiri, finna li melt jek il-papra tkun tajba fuq il-barbecue. Ija bicċa xulta barra minnaw. Kunu sajru għatajba, fimtni? U mal-underdog, za? Ġifif dal-kas. Saħħa. Salut. Kevin kal-miljore. L-importanti, xef, li waqt li għattixrob diġar tamminu għara xurġina. U ma tassajjar ta' tuħda xem. Xef, għal-essu naqra. Ejji, ħmistax il-minuta fuq l-arloġġ. Ħmistax il-minuta. Disa, tminja,
سبعة ستة خمسة أربعة ثلاثة اثنين واحد إفو سايرو كم نيو غوس نيدو منو ريش إير بومبيا إجرورة إيك إيا أدو مجيو في بولتسيا سالو ممي سانا هلاو طيب بلا غراتي للكونتستانتي تانا للجيل تانا اللوم من ستة سفورتوناتامنت هاي سبيشاو إربا U dawn huma l-ġurija illi ħajdu l-platti huma jiddeċiedu. Nija l-Buġejja tmexxi d-dipartiment tal-HR ta' kumpanija rinomata. Tħobb is-sifer ħafna u t-tifel tagħha u d-dawl tajnija. Il-blu u l-kurur favorit tagħha huwa li hija ċ-ċukkulata u l-larinġ ma jmurux flimkien. Nija l ma taqtax qalba u li ddaħħal fraża tagħmel ċert li jsir realtà. Tħobb issejjer imma tippreferi ssibu lest ukoll. U xisħalet frisk iqarmeċ jinżle laħasel. Dan u Jonathan Cilia, ġurnalist li interessa ruħu fuq ħafna ħbarijiet differenti. L-ikel u l-mużika. Jonathan huwa l-viċi editor ta' kumpanija Maltija li t-speċjalizza li t-wassal aħbarijiet u ġrajiet online. Lil-Jonathan zgur li ġil rajtu fuq xie video, għaxu kol prezentatur u DJ li ħasem f-kunċerti kem Malta kif ukoll barra minn xtutna. Jonathan l-saħan sitra anke da' Flyer of MTV. Vini Piscopo i direttrici ta' kumpanija rinomata f'Malta, li bijaw kull tip ta' pjanti u accessori li għandhom xaqsu mal-pjanti. Vini tħobb ħafna natura, l-annimali u dak kollu jqaqlilha l-adrenalina. Għandha tifel u għalija l-aktar ħin prezzjuż u meta tqatta l-ħin miegħu. Tħobb issajjar imma tippreferi s-sibu lest. Il-herbs favoriti tagħha huma il-beżil, kari u l-mint. U l-ikel favorit tagħha u il-lasagna, bolognez u tacos. Bl-spaghetti għax tħobb tkun naqra differenti wkoll. Hey, judges, what do we think? Let's see, let's take a closer look. Well, it looks really good, honestly, Julie. Mm-hmm. Wow. Wow. Beaver. Lalo Prosit, the chefs. Okay, we have lemon, we got some peppers over mushrooms, here, mushrooms. Yeah. Proper surf and turf, it looks. Is that surf and turf Taveras? Yeah, beautiful. Mela, shall we? Yes. Yeah. Ladies first, please. Go ahead. The whiskey is very much there. mm-hmm. Mm. Very bold, very rich flavor. The meat is very tender. I like the way it's cooked. Compliments the meat, actually. Mm-hmm. Compliments. Very rich sauce for a very rich cut of meat. Yeah. Mm-hmm. Strong but beautiful. I like it. I think the prawns as well add that obviously surf and turf ideology and everything. You have two extremes. Imma vera, imor vera ment tajib hafna flimkien. So very rich. Yeah. I'm sure to kick o kolfi ala fari. Yeah. Wow. I think plat literalment complete, but it's just a certain kind of a full plat. Good balance, very good balance. Yeah. All right. Literally sitting on a bed of prawns we have. Wow, Mela. Oyster? No, thank you. Ladies? We can leave it to you. Exactly. You're the man of the house. Well, okay. But listen, these are the flowers, right? What are these flowers? Yeah, that's the tulbakia flower. The one over there. I'll eat the flower, that's fine. Okay. Everything else is in your hands. Well, oyster with me, but listen, prawns in your hands. Mm-hmm. Yeah. But I'm going to try a bit of this mayo. Let me try a bit of this mayo. The vodka's very much there, just like the whiskey was. They're not going light, are the chefs? No. I would have never done the combination on the oyster and the prawns. Flimkin, nasep, with the sauces and all, they really taste lovely. Voilà, let's see. So what flavor am I expecting with this flour? Garlicky. Garlicky? Yeah. Judges, it looks like all three plates were totally different. This is very meat heavy, so I'm gonna bring it over here. Okay. To our meat expert. Yes. So we have duck here, yes? Yes. What's that exactly? That's a drumstick and that's a thigh. Ash automatically, you have a difference in flavor, but it gives it a bit of a kick. Let me get you some. I don't know if I got a bad cut, but my piece of duck was not very tender at all. No. Let me try another cut. Maybe I got a wrong cut. Slightly bit chewy, yes. It's a little bit chewy, yes it is.
I think they were at a slight disadvantage on this one. Yes, I mean, duck is a little bit more difficult, but kangaroo isn't the easiest to cook either. Huh? But this needs longer cooking time. So maybe so they didn't have enough time. They had this a bit. Mm-hmm. I see. Ovvjament, il-moment wasal. Fejn il-ġaġi standa nir-ingrazzjom minn hawnhekk illi iddeliberaw daqu kollox u taw il-verdett tagħhom. Daqu. Infakrukom illi l-ewwel post jiġi deċiż waħdu mill-ġaġis u jgħaddu, u mbagħad jidħol ix-xef u skont kif ta' il-punti tiegħu ħajati 10 punti lil dawk illi l-iktar oġbu lix-xef. Tajjeb. Minn hawn nixtieq ngħid proset il-kulħadd. Għax illum mhux William biss saraq mankaħna tajjeb it-tidlik li għaw fuq. Għaliex mela tara lil William arqan iktar minn ħaddieħor. Le ma xogħol jiena l-gejġ tiegħi dak. Ġifieri ta' ħares li jiena jtara. Emedi. Tajjeb. Mela naħseb illi wasal il-moment sabiex nagħti il-punti. Kif kienet? Għajdinna kienx klosi jew lel no. Fil-verità. Illi il-vot ta' xef mhux ħajjeffettwa tant. Għal darba. Daqs kemm kien hemm diskrepanza mill-voti tal-ġurija. Tajjeb, dik biss. U l-ewwel post bi 73 punt. Jewa wieħed mill-punti għoljin. Imur al barbecue bros. Tajjeb, l-lum tajjeb. L-lum vera hekk. Kienet naqa' challenging iżjed mis-sor. Ħadd pjaċi, għax il-kangaroo whisky flimkien kienet vera challenging, imma minn hawn minn hemm irnexxielna. U tajjeb li ngħidu li biex inkunu għadnija wkoll ix-xef lilhom ukoll ta' il-punti massimi. Tajjeb, għalhekk issa ħammorru għal min ta' it-tieni post ix-xef. Mela, jibqgħu fil-logħba Yes Boss u The Underdogs hawnhekk. Tajjeb, The Underdogs it-tieni sena tagħhom. Yes Boss hija l-ewwel sena tagħhom. Wara l-punti tal-ġurija, Yes Boss intom ġibtu l-iktar punti għaliex ħadtu 64 punt. Waqt li l-Underdogs intom ħadtu 52 punt. Ir-ranking ta' xef, xef, bejni tom it-tnejn, l-10 punti tiegħek, għalli ma tim imur. Jiena mara l-Underdogs, l-10 punti tiegħek tieni. Nemmen li għamlu biċċa xogħol tajba, kienet daqsxej diffiċli għax kienet tal-papra, fimtni. Alla volja għaddewx, ma jiena ħassejt. Għalli xe s-sittal papra jiktar diffiċli. Jena nemmen li s-sittal papra raħja l-sajjara hija jew konfi, non kalla tibrejzja biex tiġi tender. Mela, qabel immorru għal-iktar affarijiet tekniċi, riżultat finali ifisser li anka bl-10 punti ta' xef intom iġibu biss 62 punt u għalli ifisser li Yes Boss jgħaddu għar-round li jmiss. Proset Irvine, proset Mark. Taħtna biċċa xogħol dit-tubakja, ngħidlek. Ija kienet. Fil-fatt il-plattana semmejni roundabout. L-istajna nagħmlu aħjar li eżempju nużaw ingredjenti mela. L-għażla tagħna li mmorru għall-gambli u l-oysters fuq il-ħut pers li kellna żewġ ingredjenti bħala toma delikati, ġu jekk sammorru fuq il-laħam sa tintilef. Issa l-istilla tal-platt kien il-vodka u t-tubakja. Mela allura trid xi ħaġa li toma ma tissuperaħkiex. Jienu xef, ħaneħdu daqxej il-kommenti u dajdulkom daqxej fejn aħsbu illi korrejna, tajjeb. Mela, l-ewwel ħaġa, kif qed tħossuk, bro? Orrejt, tifhimni, dis-sena kienet kompetizzjoni qalila, wasalna saw, kuntenti. U naħseb li. Xaħat trid titlaq, xaħat trid tirbaħu fl-aħħar mill-aħħar. Ejja. L-istess ifhem. Xef. Kuntenti. Fejn taħseb illi se taqmaru aħjar? Naħseb. Għamlu biċċa xogħol tajba għandhom. Ekku, infatti il-punti tiegħek marru għalihom. Dinja kompetizzjoni fim, mid-bniedem mit-fema,
الدق بيتشا من بيتشا هريا ديفرنتي وكل في مين ونس باربيكو داشي زيتي بس بيش السير الكاري داشي ستا وجيبو داشي توما هيار في الكاري توماتو السايينا ونهك قاتل قاتيرة في الفاتة لكن كون فاب من الوال نسي دوتو يجبر الكاري توميتو وكين يدر تايب هفنا Essa ma nafx ġara minn hemm hemm jekk forsi tittulux xi ħaġa. Fil-fatt kellek daqsxejn mal-oħrajn ukoll biex jiena mhux tkun 100% imma tisma' daqsxejn opinjoni wkoll hemm differenti fimt. U kien hawn ċertu nies qablu miegħi wkoll fimtni. Dik hija ġust opinjoni fimt. Xorta nemmen li għamiltu biċċa xogħol tajba fimtni. Ara, jiena mhux se nibgħatkom idejkom vojta tajjeb. It-tim li sejħallin għallum sejħu car wash grazzi għal pit stop u is-set kollu ta' relish rubs għall-laħam differenti kif ukoll bord biex isservi fuqha. The Malta BBQ League jirringrazzja lil NG għall ixkaffar fis-supermarket. Luke's Furniture tal-mejda tal-ġurija li t-tim rebbieħ barra l-5,000 euro sejħu miegħu id-dar. Bull Europe għal kċejjen li fuqhom qed isajru l-kompetituri tagħna. Alka Ceramics għal platti. www.malta-farms.com għal-ħaxix frisk. U intom in-nies tad-dar tistgħu tirbħu dan il-barbecue tal-Budweiser. Billi, tibatulna ritratt tagħkom qegħdin issajru, ibatuha fuq il-paġna tagħna. U sinjuri, grazzi tal-li kontu magħna, grazzi kalli kontu parteċipi f'dan l-episodju li kien eċċitanti ferm tajjeb. Unfakrukom. Jaħraq kien. Jaħraq, barbecue. Infakrukom il-riċetta tal-barbecue bros ħadkun fuq il-ktib ta' ricetti illi propju aħna ħankun qed nofru lilkom u li kollu se jmur għal Darbjon sabiex ovvjament titwettaq il-ħolma tiegħu biex tinfetaħ Darbjon akbar milli hemm diġà. Il-ġimgħa d-dieħla jerġa' jkollna round ieħor, round ieħor illi jerġa' ħallilna tim ieħor barra biex imbagħad nibdew naslu għal parti finali. Jiena minn hawn ringrazzja lil kull min jgħinha intellgħu dan il-programm, importanti ħafna l-sponsors tagħna il-crew u kulħadd insomma u niltaqgħu. Iddiħla. Ciao ciao, ciao. Grazie. The Malta BBQ League jixtieq jirringrazzja lil Azzo Pardi Fisheries, Bridgepoint, Golden Harvest, Fiorucci, Gato Negro, Bioacqua Garden, Snow White Meat and Poultry, M. De Mayo Wise and Spirits, Ardap għall-spray tan-nemus, Bull Europe, Wellbees bil-Carrefour Products, Piscopo Gardens, Borges Oil, Wenzhou Asian Supermarket, World Marketing, Angelo Aquilina Alfriges, Pickless Butcher, Ulem Brent.